J-Lo. Ya tú sabes, no hay más nada. It's a new generation. Mr. Worldwide. Of party people. Get on the floor, darling. Get on the floor. Red one. Let me introduce you. Tmim l-ewwel fażi tal-kampjonat. Skurjati 260 gol. Tant goals, iżda mhux kollha kellhom il-valur miżjud li jagħmluha f'din il-klassifika. It-tim ta' replay ħareġ verde. Dawn huma l-aqwa 20 gol fit-tmim l-ewwel fażi. Wara l-esperjenza fl-Istati Uniti u ġimgħat ta' spekulazzjoni fejn u meta se jilgħab, fl-20 post insibu Letjen Barbara. Bl-ewwel gol tiegħu ma' Slima Wonders. Goal li sewa 3.1 waħdu. Fit 19 post, l-unika goal skurjat sissa dan l-istaġun mill-Brażiljan ta' 31 sena Everton Antonio Pereira. Heq, dan difensur hux, ma tistennix li jiskurja kull ġimgħa. Skurjat fil-design minuta. Goal li ħolo euforija kbira fost il-qriema għal ftit minuti. Fit 18 post insibu l-first timer tal-Captain Joseph Farrugia kontra Marsa Schloss. Ieħor ta' Slima Wonders b'din il-klassifika tal-aqwa 20 gol dan l-istaġun. Post numru 17 għall-attakkant Jean-Pierre Mifsud Triganza. Free kick mill-isbaħ kontra Hibernian. Free kick wara l-ieħor. Iżda skont replay dan kif se tisbaħ. Fi 16 pożizzjoni Martin Dinov. Bi preċiżjoni araw kif għelek lil David Kassar ta' Tarzan Rainbows. L-aqwa gowl għadhom ġejjin ta' fuż. Fin-numru 15, Andrew Cowan kontra Birkirkara. Plejer ta' esperjenza li kapaċi jagħmel differenza. Ieħor ta' Hibernians fl-14 post, l-Iskoċċiż Brian Fairbairn kontra l-ġirien Tarzan Rainbows. Wasalna f-pozizjoni numru 13. Min taħsbu? Isa, ħatħlif Massimo Grima ta' Hamrun Spartans kontra Sliema. Attakkant li ftit lab dan l-istaġun sfors l-injuries li ġarraf. Madan kollu l-lab bizzejed biex jikseb 12 post fil-klassifika tagħna. Araw xagħmel Trevor Cilia kontra Valletta. Bnub l-lab ftit għax probabbli konna naraw aktar bħal dan.
Fil-11 post, l-ewwel gol minn plejer tal-Leaders Valletta. U x'gol dak? Intelligenza, ħeffa u teknika. Deni Rocha dos Santos kontra Birkirkara. F'nofs il-klassifika. Magħruf għall-grinta u għall-volum ta' xogħol f'nofs il-pitch. Biss kapaċi wkoll jiskurja mid-distanza. Paul Fenech fost l-aqwa tal-kampjonat f'kull sens. Fid-disa' post, gol delizzjuż, gol kollu marka Samba. Konklużjoni finali ta' solitu Sergio Pacheco. Erba 20 sena, difensur internazzjonali u kontra vittorjoza id-debutta ma' Birkirkara gol ta' attakkant. Ta' fuq, u dik li tippreżenta replay ma' Chris. Fit min post insibu l-gol ta' Andrea Dux. Il-player li miss u kol skurja fil-debut tijaw, Ryan Fenech kellu bidu ta' depp ma' Valletta. Zowġ goals u wieħed minnhom jagħmilha fis-seba' post din il-klassifika. Sit goals kont replay. Gol klassiku maħdum breqqa. Maħsu, pjanat u forsi konkluż bi ftit fortuna. Ivan Woods kontra Marsa Schlock. Easy come, easy go. That's just how you live. Oh, take it all, but you never... Gol akrobatiku dejjem jattira l-attenzjoni fi klassifika bħal din. Fil-ħames post insibu l-Portugiż ta' Xlokajri, Ruben Alexandre Guerreiro Gravata. Nispera li jattu tajjeb. Fir-raba' post, plejer żagħżugħ fost l-aktar promettenti. Forsi mhux kulħadd jafu wisq, iżda naċċertahom li jismu ma jdumx ma jsir familjari. 18 sena u dan il-gol li skurja kontra Ħamrun għadu biss il-bidu. Sinjuri Steve Pizzani. Wasalna l-aqwa tlieta, li sbaħ sissa u bir-raġun, koordinazzjoni u teknika perfetta. Fit-tielet post, ix-xut voli ta' Dyson Falzon kontra ħadd Liv Valletta. Tini post, plejer ieħor ta' Valletta li jinstab self. Mamma mia, araw x'gowl għamel Cleven Frendo ma' Ojni.
Wasalna fil-quċċata ta' din l-klassifika. Rajna kull xorta ta' gol, iżda bħal dan, żgur ma rajtux. Kien gol ta' sew uniku imprezzabbli. Tiftakru il-gol ta' Sergio Pacheco kontra Floriana fil-Victor Tedesco Stadium? Iva, daku, l-aqwa ta' replay fit tmiem l-ewwel fażi. Streisand. Barbra Streisand.